Jien jisimni Jessica. Jiena Carla. Walid Napan. Jien jisimni Emma. Arno Bouvier. Veronica. Jien Andrea Di Vita. Originaljament mill Palestina. Jiena minn Franza. Minn Catania. Jiena Svediża. Jiena mill-Italja. Jiena mill-Bulgarija. Jiena mill-Ukrajna. Biex tgħallimt il-Malti għamilt l-ewwel ftit xhur nisma' biss, jiġifieri semmija, ma kont qed nassorbi. Bdejt nitgħallem il-Malti sentejn ilu. Dom sentejn nitgħallem il-Malti. Tgħallimt il-Malti b'sentejn. Jien tgħallimt il-Malti f'tliet snin. Tgħallimt il-Malti f'sentejn? Domt sena biex nitgħallem il-Malti. Il-kelma favorita tiegħi hija mela, għaliex skont it-ton tal-vuċi dejjem għandha tifsira differenti. Il-qawl favorit tiegħi huwa li kien li kieku kieku. Il-klim li ktar joġbuni huma l-klim għawċin, bħal pereżempju ċombini, nimusira u trampi. Il-kelma favorita tiegħi hija fjura. Għabu xogħol tiegħi nuża spiss, għal-awwal barra. Wieħed mill-proverbi li joġbuni ħafna u anki bil-qalbi ngħidu fittex il-ġar qabel id-dar. Il-kelma favorita tiegħi hija mħabba. L-insin Malti għal-qalbi. Il-Malti għal-qalbi. L-insin Malti għal-qalbi. Il-Malti għal-qalbi. L-insin Malti għal-qalbi. L-insin Malti għal-qalbi. Il-Malti għal-qalbi.